Għal ħafna studenti l-erba kienet l-ewwel ġurnata tal-iskola wara l-vaganzi tas-sajf, lura r-rutina kemm għat-tfal kif ukoll għall-ġenituri. Eċitata u kuntenta tfal. Ħan immissija żgur, imma issa ħadd tiġi rutina issa, ġew nistatijaw l-affarijiet. Eċitata flok it-tfal. Eċitanti ħafna. T-tifel issa jitla jerwan, allura jisu minn kinder għal jerwan issa iktar emozjonanti u għalih issa milestone. Kmieni fil-ħodu Net News żar il-lokalità ta' Ħażabbar fejn stajna ninnutaw li tfal kollha anke ta' età żgħira kienu lebsin maskri kif ukoll itteħditilhom it-temperatura u użaw is-sanitizer sew qabel daħlu fl-iskola. Realtà li issa għat-tieni sena konsekuttiva saret in-norma. Kuljum nenfasizzaw fuqha u ħabba l-ħasil tal-idej u maskla dejjem miegħu u fuqu. Jafu li joqogħdu bil-maskra u social distance. Ġita li għam u ġita minna għalina u kollax jiprotaġu ruħom. Is-situazzjoni dejjem l-istess, allura jisna drajnija, allura sa tiġi kif tiġi. Sfortunatament saret in-norma wkoll li sena wara l-oħra jkollok diversi klassijiet li jibdew mingħajr edukaturi. U għal din is-sena skolastika hemm l-1300 student li għadhom bla ħalliem fil-klassi tagħhom. Fil-fatt, waqt li l-ġenituri u t-tfal kienu qed jistennew din il-ġurnata, ħafna edukaturi ma kinux għadhom jafu f'liema klassi u skola ser ikunu qed jgħallmu tul din is-sena skolastika, frott in-nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Ministeru tal-Edukazzjoni. It-tlieta fil-għaxija d-Dipartiment tal-Edukazzjoni spiċċa f'paniku jagħmel telefonati tal-aħħar minuta lill-għalliema u jordnawlhom jirrapportaw fi skejjel partikolari. F'ċertu każi saħansitra jekk l-għalliema ma weġbitx it-telefon, id-dipartiment spiċċa jċempel lis-sieħeb jew is-sieħba tal-għalliem. Apparti dan għalliema li tkellmu ma' Net News insistew li l-fatt li jkollok adult fi klassi ma jfissirx li dan huwa edukatur u ma jfissirx li għandek għalliema kwalifikat għal primarja. Iżda minkejja din is-sitwazzjoni deskritta mill-MUT bħala froġa min-naħa tal-Ministru tal-Edukazzjoni, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima fl-aħħar jiem assigurana li kellu jkun hemm biżżejjed edukaturi. Jiena qed ngħidlek illi l-għalliema ħajkunu qegħdin hemmhekk, ħajkunu qegħdin propju qegħdin hemmhekk biex jagħtu l-lezzjonijiet. Intant fil-ġurnata tal-ftuħ tas-sena skolastika l-ġdida għall-iskejjel tal-Istat, il-Partit Nazzjonalista awgura li l-istudenti kollha sena mill-aqwa ta' tagħlim u żvilupp personali u fl-istess waqt esprima l-apprezzament tiegħu għall-ħidma professjonali tal-edukaturi ta' pajjiżna.